The Maltese government has declared that it will be holding a public inquiry to investigate the wider circumstances. Kien dan il-kliem tal-Ministru Carmelo Abela fil-11 ta' Lulju f'Londra fejn kien ħabbar l-Gvern wara li spiċċa dahru mal-hajt se jkun qed jordna inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Madankollu, il-Prim Ministru Joseph Muscat baqa' qatt ma tkellem dwar dan u baqa' qatt ma qal meta se tibda din l-inkjesta minkejja l-pressjoni kbira mill-Kunsill tal-Ewropa u mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Staqsejna lill-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici meta se tkun qed tibda din l-inkjesta indipendenti, iżda bqajna bla data. Din hija l-pożizzjoni tagħna u aħna din fully engaged fuq dan il-binarju. Data ġifieri għad m'hemmx. Jena ġanejtu xekk, ġifiri l-rizoluzzjoni tkellmet u tkellmet ċar dwar il-time frame. L-engagement aħna kommessi li dan isir sabiex wieħed isib soluzzjoni. Ġifiri aħna l-interess tagħna huwa li ma nagħmlu xejn li preġudika u xekk il-proċeduri kriminali nsabu għaddejjin kif ukoll l-investigations li huma għaddejjin. F'Ottubru li għadda, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija insista li għadda ssir din l-inkjesta pubblika u indipendenti b'mod immedjat, xi ħaġa li Muscat baqa' jinjora sakemm waslet iċ-ċanfira qibsa u diretta min-naħa tal-Kunsill tal-Ewropa. Il-Partit Nazzjonalista nnota li fl-aħħar il-Gvern sab ir-rieda sabiex jagħmel dak li jmissu għamel hekk kif inqatlet il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u jistenna li jinħatar bord ta' inkjesta li ma jkollu l-ebda teba politika. B'hekk biss ikun qiegħed iseħħ dak li s-saltna ta' dritt titlob. Dan minkejja li l-Gvern xorta waħda għadu sal-lum ikaxkar saqajh. Il-ħtieġa li ssir din l-inkjesta toħroġ minn rapport qibes tal-Kunsill tal-Ewropa għalkemm il-Prim Ministru Muscat xorta baqa' jinsisti li jrid jieħu parir tal-Avukat Ġenerali.